Sinjuri, nsemmilkom il-ġdid ftit minuti qabel l-aħbarijiet jiena flimkien mal-kollega Nolin naġġornawkom ta' kuljum b'dak li qed iseħħ madwarna. Reċentament permezz tal-programm Qribna fakkarnikom u rinkom ukoll filmati dwar ir-ritorn ta' ċerti esponenti fih dan il-Partit Nazzjonalista, ritorn fix-xena politika minna referenza għall-eks kap nazzjonalista u l-eks kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil fejn għajnih jindirizzaw ukoll attività ta' l-Għaqda Repubblika. Reċentament ukoll issa rajna ritorn ta' Charles Bonello li kien jokkupa il-kariga ta' segretarju privat tal-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi. Isu din ir-rabta ma' ċertu fazzjonijiet u ismijiet li kienu jagħmlu parti mill-passat tal-Partit Nazzjonalista l-lum il-ġurnata qegħdin jirritornaw. Però biex nifhmu iżjed il-kontest u għaliex ukoll ċertu deċiżjonijiet narrattiva u strateġija qiegħda tieħu posta fih dan il-Partit Nazzjonalista rridu nifhmu eżatt xi tfisser din ir-rabta u nifhmu iżjed il-kuntest. Dwar dan ħanħalli f'idejn Nolin għaliex se jispjegana iżjed fid-dettall dwar minu Charles Bonello u x'kienet tfisser ukoll ir-ritorn ta' Charles Bonello fih dan il-Partit Nazzjonalista. Ħansegwu. Il-Partit tal-Fazzjonijiet, ġifieri Partit Nazzjonalista, minn żmien għal żmien bħal donnu ifeċċi isem ġdid biex jokkupa xi kariga fih dan l-amministrazzjoni tal-istess partit. Jidher li hemm ħafna interessi varji u l-Partit Nazzjonalista jidher aktar maqsum minn qabel. Jidher li l-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Lawrence Gonzi qed terġa' tinvolvi ruħha sew. Jidher ukoll li qed isiru manuvri biex l-eks kap nazzjonalista jerġa' jipprova jaħkem taħt idejh il-partit. U għaliex qed ngħid hekk. Dan l-aħħar feċ isem sinonimu ma' Lawrence Gonzi qiegħed nirreferi għal Charles Bonello. Charles Bonello kien u għadu segretarju privat ta' Gonzi u qed jiġi imbuttat sabiex isir is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista minflok Michael Piccinino. Piccinino li f'Settembru li għadda ħabbar li kien se jirreżenja biex ikun jista' jiffoka fuq il-kandidatura tiegħu għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Kienet il-gazzetta kulħadd li sfelat din li Charles Bonello qed jiġi mħajjar biex jinvolvi ruħu aktar biex bekk l-eks kap nazzjonalista Lawrence Gonzi jerġa' jissaħħaħ fil-partit. Fil-preżent, Charles Bonello huwa koordinatur tal-Kunsilli Lokali f'isem il-Partit Nazzjonalista u jitħallas sal-lum minn flus il-poplu bħala assistent personali ta' Gonzi. Jekk tgħaddi tal-fazzjoni ta' Lawrence Gonzi u Bonello jibda jokkupa din il-kariga, se tkompli tiżdied il-pressjoni fuq il-kap nazzjonalista attwali Bernard Grech. Għaliex ngħiduha kif inhi li jkollok persuna bħal Charles Bonello qrib tiegħek meta taf li jista' jkolli għali aktar lejn il-fazzjoni ta' Lawrence Gonzi u mhux lejk, daqsxejn ta' problema għalih. Dan kollu se jiżdied mal-pis li Bernard Grech irid iġorr fid-dawl tal-manuvri kontinwi tal-fazzjoni tal-Għaqda Repubblika, Carola Aquilina, David Casa u Jason Azzopardi. B'hekk dawk il-ftit minuti kollox minn naħa tiegħu Nolin spjegalna iżjed ir-rabta li teżisti wkoll ma' ċertu fazzjonijiet tal-passat tal-Partit Nazzjonalista, l-immoddi tal-Partit Nazzjonalista u kif għadu jiddetta sal-lum il-ġurnata l-aġenda, in-narrattiva u l-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista. Aħna ta' kuljum nkunu magħkom mit-tnejn sa' ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija ftit minuti qabel l-aħbarijiet fejn naġġornawkom dawn l-iżviluppi politiċi li qegħdin iseħħu ġewwa pajjiżna u permezz hekk imbagħad tkunu tistgħu tagħmlu il-ġudizzju aħħari tagħkom. Grazzi mill-ġdid talli kontu magħna, infakkarkom il-Facebook page tagħna Qribna hemmhekk jekk tkunu tliftu xi programm jew ieħor tkunu tistgħu issegwu mill-ġdid uħud minn dawn l-istess filmati li nkunu qegħdin nagħmlu u nurukom lilkom it-telespettaturi. Grazzi talli kontu magħna u nsellmilkom.